Gilmore Borch huwa l-ewwel atleta Malti li ntgħażel bħala ambaxxatur minn Sports Integrity Global Alliance, magħruf bħala SIGA. Borch li għandu 17-il sena huwa atleta tal-Special Olympics Malta. B'dan ir-rikonoxximent, Gilmore se jkun il-vuċi u se jqajjem kuxjenza dwar l-rwol li għandhom fl-industrija tal-isports persuni b'diżabilità intellettwali. L-athletics huwa sport favorit tiegħi, ili nitrenja ħal 3 snin u post fej jiena ninstab kuntent u jiena nagħmel il-100 meter long jump ukoll għandi il-long jump tajjeb. SIGA u Special Olympics Malta iffirmaw ftehim mal-iktar kollaborazzjonijiet bejn iż-żewġ organizzazzjonijiet fil-qasam sportiv. Il-President tal-Special Olympics Malta mart il-Prim Ministru Michel Muscat u rrid is-sodisfazzjon tagħha għar-rikonoxximent ta' Gilmore. Fisret kif Gilmore huwa ta' aspirazzjoni għal żgħażagħ oħra. U din hija xi ħaġa ta' ispirazzjoni għaż-żgħażagħ l-oħra u għall-familji l-oħra. Iż-żgħażagħ waħedhom mhux biżżejjed, irid ikollok il-familja li tagħti s-support u irid ikollok ukoll imma determinazzjoni li inti tirnexxi. Aħna bħala Special Olympics dejjem nagħmlu appell biex dawk iż-żgħażagħ b'challenges differenti jistgħu jiġu u jsiru atleti bit-training